Arbli ġodda li kienu twaħlu fi Pjazza Antoine de Paul ta' Raħal Ġdid reġgħu inqalgħu it-tnejn filgħodu fl-aktar episodju riċenti ta' xogħol illi nqala ftit jiem biss wara li sar bħala parti minn dan il-proġett ta' riġenerazzjoni. Residenti tal-Inħawi li tkellmu magħna spjegawlna li filgħodu l-ħaddiema tal-proġett deru jaqilgħu l-arbli u fejn dawn ma setgħux inqalgħu inqataw. Ix-xogħol reġa' beda ftit jiem biss wara li din iż-żona tlestiet kemm jista' jkun malajr biex tiġi aġġevolata attività politika organizzata mill-Partit Laburista u indirizzata mill-mexxej Laburista Joseph Muscat. F'Mejju li għadda ġimgħat biss wara li sar il-pavimentar fil-Pjazza ta' Raħal Ġdid, ir-residenti qamu mill-ġdid għal storbju tal-makkinarju kif l-istess madum illi sar kien reġa' beda jinqala. Il-weda li jsir dan il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Pjazza ta' Raħal Ġdid ilha li saret mill-2015 u kien imħabbar minn Elena Dalli f'April. Dakinhar kien intqal biss li tlessija tal-proġett kellu jkun qabel l-elezzjoni ġenerali li kellha ssir din is-sena. Iżda l-elezzjoni antiċipata ilha sena li għaddiet u għal perjodu twil ir-residenti kienu lmentaw li l-pjazza tħalliet fi stadju diżastruż mingħajr xogħol fiha għal xhur sħaħ.